Fl-aħħar sigħat numru ta' ħaddiema li kienu impjegati f'Caring Grek spiċċaw imkeċċija minn Stewart Healthcare. Raba u ġenituri tal-impjegati li nataw is-sensi ikkuntattjaw lil dan l-istazzjon sabiex jaqsmu magħna l-esperjenza kera li għaddew minna fl-aħħar 24 siegħa. L-aħbar kienet ikkonfermata fuq is-sit elettroniku netnews.com.mt b'mod indipendenti minn żewġ sorsi differenti. Aktar tard, anka il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne ikkonferma li hemm numru ta' impjegati fil-livell amministrattiv illi qed jiġu affettwati b'dan iċ-ċaqliq. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Gvern ikkonferma li Stewart Healthcare ħadu f'idejhom it-tliet sptarijiet li kienu għand il-VGH, l-Isptar Caring Grek, l-Isptar Salluqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex.